Hello, jien Deborah Bela u bħalissa qiegħda Malta. Minn mindu sirt naf li missieri twilet faqar f'wieħed mill-iktar jiem bombardjati fi żmien it-tieni gwerra dinjija, ġietni l-kurżità nsir naf iktar dwaru. U allura bdejt infittex u nirriċerka. Għaliex twilet faqar? Għaliex twilet f'wieħed mill-iktar jiem bombardjati tal-gwerra? U sirt naf ħafna affarijiet. Mill-ewwel fimt li bl-informazzjoni li sibt stajt nikteb ktieb interessanti għat-tfal. Malta hija waħda minn grupp tal-gżejjer f'nofs il-Baħar Mediterran. Hija mimlija bliet mill-isbaħ, knejjes, fortifikazzjonijiet u mużewijiet. Malta hija d-dar ta' wħud mill-iktar strutturi qodma fid-dinja, saħansitra eqdem mill-piramidi. Fi żmien it-tieni gwerra dinjija, Malta sabet ruħha fin-nofs bejn l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq. Il-Ġermaniżi li kienu mmexxija minn Hitler ħasbu li jekk jaħkmu lil Malta ikunu jistgħu jirbħu l-gwerra. U għal 3 snin sħaħ Malta ġiet ibbombardjata. Imma l-Ġermaniżi ma rebħux. Malta ma kellix armata biex tiddefendi lilha nfisha, imma l-Maltin irnexxilhom jagħmlu xi ħaġa li kienet intelligenti immens. Ħafru numru ta' mini u għerien u meta l-Ġermaniżi kienu jattakkaw, huma kienu jisparixxu taħt l-art. U din hija r-raġuni għaliex missieri twilet faqar. Biex nikteb Teresa, kelli bżonn niġi Malta u ninżel taħt l-art. Numru kbir ta' Maltin ħadmu flimkien biex jibnu dawn ix-shelters ta' barra minn hawn. U x-shelter li fih niżlu Ġorġ u Teresa biex jaħarbu l-bombardamenti tal-Ġermaniżi kien wieħed bħal dan. Meta l-gwerra spiċċat, Malta kienet intradmet. Fl-istess żmien, l-Awstralja kellha popolazzjoni żgħira u allura stiednet lin-nies tal-pajjiżi li ntlaqtu mill-gwerra biex imorru jibnu ħajja hemm. Bejn l-1950 u l-1960, iktar minn miljun ruħ telqu minn pajjiżhom għall-Awstralja biex jibnu ħajja ġdida. U missieri kien wieħed minnhom. U għalhekk għalija Teresa hija storja affaxxinanti. Għax mhix biss l-istorja ta' missieri, imma ta' ħafna nies li jgħixu l-Awstralja llum. Fl-2016, il-ktieb Teresa ġie mniedi mill-President ta' Malta. Kienu nur kbir għalija li niġi mistiedna l-palazz biex nirrakkonta l-istorja tal-familja tiegħi u biex inniedi l-ktieb fil-pajjiż minn fejn beda kollox.